Inselmilkom jiena Oliver Xikluna, illum qed nagħmel l-analiżi tiegħi tal-partita bej il-tim ta' Crystal Palace u t-tim ta' Manchester United. Il-Crystal Palace laqgħu lil-tim tal-United fil-ground tagħhom fej kienet logħba karatterizzata minn tim li lab mill-qalb ħafna u qed nirreferi għat-tim tal-Crystal Palace, ħoloq ħafna chances, żamm il-ballun tajjeb, lab mod strateġiku kontra tim li kontra qalbi ngħid li huwa tim medjokri. Ġifieri qed nirreferi għat-tim tal-United, missa noqgħod nidħol fl-issue ta' injuries u mhux injuries għax jiena at the end of the day players professjonali għandek fil-pitch, għandek coach professjonali suppost li għad hemmhekk biex strateġikament anki joħloq post fej anki meta jkun hemm l-injuries it-tim jagħti the best li jista' jagħti, imma sfortunatament dan erġajna l-bieraħ rajna li ma ġarax. Ġifieri hija sfortuna li nifhem li għandek ħafna injuries bħal Lisandro Martinez, Maguire, Malacia li din sena ma lab xejn. U nifhem li bħal Casemiro li lab logħba diżastruża l-bieraħ mhux qed jilgħab fil-pożizzjoni tiegħu. Tajjeb li ngħidu wkoll li nħass il-nuqqas ta' Bruno Fernandes il-bieraħ inħass immens għax nibqa' nemmen jiena li Bruno Fernandes huwa il-plejer li jaqgħad it-tim għalkemm waħdu dan nissi jagħmel mirakli. Imma l-bieraħ ma konniex fil-ground. Ġifieri rebħa meritata għal Crystal Palace, fl-opinjoni tiegħi kien hemm ċans ukoll li d-distak tal-scoring kienu jkun ikbar. Jiena ma tantx għandix intawwal, ġifieri ma nafx se tkun il-quddiem tal-United, ma nafx tajjeb hekk nistaqsi x'jagħmel sens jibqa' Ten Hag imexxi t-tim, jagħmel sens issir clear out minn ċertu players li qegħdin jieħdu posthom fit-tim. Risposta jiena assoluta m'għandix. Ġifieri hija xi ħaġa ambigwa ħafna meta nitkellmu jekk għandux jibqa' Ten Hag jew jiġix replaced. L-United ilhom ibidlu ħafna coaches f'dawn l-aħħar żminijiet. Is-suq ta' trasferimenti ma ġewx utilizzati at their best potential. Naraw, ġifieri tliet logħbiet kull ma fadal, apparti l-final tal-FA Cup li ma tantx għandi xi kuraġġ li se naffaċċjaw il-Man City b'xi mod kolorit. At this point in time naħseb bħal supporters tal-United ninsab plak li hemm u diżappuntat u qabel ma nagħlaq nixtieq ukoll infaħħar il-punt li il-tim tal-United għalkemm ma kienx hemmhekk bħala tim ġifieri kif taqbad tgħid li ma provax ikun b'saħħtu fil-logħba li nqas jipprova jqum fuq tiegħu anke wara it-tieni ħaf wara li konna 2-0. Imma s-supporters anke rajnihom fl-aħħar tal-partita jagħtu support assolut meta l-players marru anki juru il-disappunt tagħhom, id-dispjaċir tagħhom li is-supporters. Is-supporters baqgħu hemm jarawhom mhux talli jarawhom talli ituhom is-support morali.
Naħseb jiena t-tim għandu jagħmel ħafna iżjed biex it-tim u l-coach u d-diriġenza tal-klabb tagħti s-support morali lil supporters ukoll f'din is-sitwazzjoni. Jiena supporter tal-United kont fi żmien glorjuż daw l-aħħar snin. Insejna x'in il-glorja, neqpa supporter imma id-disappunt ma nistax ma naqsmux ma' ħadd magħkom jiġifieri. Anyway, minn hawnhekk nixtieq ngħaddikom mal-ħabib tiegħi Karim li ħajkun qed jagħmel il-kummenti sbieħ tiegħu ovvjament dwar iċ-Chelsea u kontra l-logħba West Ham fejn iċ-Chelsea ħarġu rebbieħa biskor sabiħ ta' 5-0 u fil-fatt iċ-Chelsea qabżu wkoll il-United flimkien ma' Newcastle. Insellmilkom. Wasal iż-żmien mistenni minn ħafna dilettanti tal-futbol, iż-żmien li naqdu l-album tal-Kampjonati Ewropej UEFA Euro 2024 se jkollna fil-Ġermanja fis-sajf li ġej. Game Breaker se jkollu disponibbli sew l-album kif ukoll il-pakketti tar-ritratti fil-ġranet li ġejjin. Għalhekk żuru l-istabbiliment tagħhom f'Birkirkara għal iżjed informazzjoni u ibdew waħsbu għal kollezzjoni ġdida, il-kollezzjoni ta' UEFA Euro 2024. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Nselmilkom Chelsea 5 West Ham xejn. U jekk irbaħna derbi ieħor ta' Londra f'inqas minn 3 tim, 4 tim. Sorpriż ħankun onest għax li bdejt is-sena ħanirbu ma mhux 5 b'xejn. Għax 5 b'xejn fimni tilab mal-West Ham fl-aħħar mill-aħħar jibqa' derbi u ovvjament il-West Ham dejjem tawna l-kedet lilna, irrelevanti kif ikunu. Speċjalment dal-aħħar għax il-West Ham irranġaw ħafna. Forsi, nittamaw nitlu fl-Europa, alla volja għeddinna qatart, imma kif l-Ingliżi better late than never. Issa, mela. Line up for 2-3-1, Petrovic, Chalobah, Disasi, Badaxil, sorry. Chalobah, Thiago Silva, Badaxil, Cucurella, Gallagher, Caicedo, Madueke, Palmer, Mudryk u Nicolas Jackson. Oriġna tajjeb ħafna mill-ewwel. Bdejna nippressaw, bdejna nikreaw iċ-chances. U wara 15 minuta skurjajna. Taħkol tajjeb Madueke daħal Palmer u wieħed xejn. Ftit wara l-West Ham naqtu l-lasta minn Gerard Bowen, però kontra x-xera tal-logħba x'in kollu fuqhom. Ftit wara nirdoppjaw riżultat. Pass tajjeb Madueke, Palmer fuq Madueke. ħabat ma' Zuma, eżatt ma' Zuma, u Gallagher finixja, għodħeb ħafna nejb xej, u minn hemmhekk qed idejb ħafna llum. Ħriġna forti kill, ħriġna biex nifqgħu. U komplejna li kienew iċ-chances, il-West Ham provaw però konna ħafna sodi, bdejna nirpu l-ballu mill-ewwel, għaslaw jħorġu minn wara l-West Ham. U mbagħad ftit wara niskiraw tielet gowl. Corner ta' Mudryk, daqqa ta' Thiago Silva u daħal Madueke, kitab xejn. U minn hemmhekk ħankun onest, match li ħadd il-fuqha, però jiena xorta, fit-tieni ħaf nibsa. Nittib ta' bniedem li fit-tieni ħaf dis-sena ma tantx għaġbuni. Dejjem noħorġu sa' tim differenti, tim qas jaffeku. U kol fit qabel ħafna jfalla ċans kbir Gallagher, l-asta Vojta raqgħet l-asta, ġifieri. U jekk mhux se jgħid ġaraqat il-lasta Bowen, ftit qabel halftime. Mut id-dem l-ewwel ħaf. Għandna kitab xejn. Fit-tieni ħaf mill-ewwel nisħudjaw. Pass tajjeb Chalobah, ġab il-Madueke waħdu, taħil Jackson erba' b'xejn lesta Vojta. U minn hemmhekk issa żgur lesta. Mbagħad ikkalmajna naqgħu l-logħba, bdejna ndawru l-ballu u hekk. Il-West Ham ma sar ġorġu minn wara b'xejn.
kellhom ċans tajjeb ieħor ta' Bowen, raqat il-lasta, ġifieri raqtu tliet darbit il-lasta. Il-West Ham tliet darbit Bowen. Imma il-West Ham overall ma kien ħaqhom xejn. Mbagħad niskiraw l-ħames gowl, Nicholas Jackson, taħpas tajjeb, Caicedo. U Jackson waħdu mal keeper anzi għamu d-darba, 5 b'xejn. Kienet prestazzjoni li m'hemmx ħafna xi tgħid, ħlif 10 out of 10. Konna tajjeb ħafna, naħseb nazzarda ngħid li dis-sena kienet bejn il-logħba u bejn tal-Aston Villa. Meta irbaħnilhom 3-1 fl-FA Cup. Ma naħseb din huwa performance. U tal-Everton ukoll, però l-Everton l-ewwel ħaff għalkemm konna 4 b'xejn. Do jkrew ħafna ċansis l-Everton, il-bieraħ West Ham ftit li xejn. Kifet raqtu 3 darbit il-lasta però kontra mill-logħba ġifieri ma kien ħaqhom xejn. Bħala players, Petrovic kellu sejf wieħed mill-free ta' WordPress il-bqija tal-lasti ma se jagħmel xejn. Ċalobah logħba inkredibbli, logħba tajba ħafna, qiegħed jilgħab tajjeb ħafna. Ġieri mhux ħafna xi tgħid. Tieħu Silva wkoll eċċellenti l-aħħar ftit lob tiegħu ma' klabb tagħna ġifieri dejjem tal-100% tiegħu. Bada xejn li sufri dem ġdid, jien kif dejjem kont sorpriż meta beda jilgħab ħażin. Għax dejjem hemm min fih, però xi ħaġa kellu. Immissa biex jisu elep switch hekk f'daqqa ħadd biċira xi huwa plejla dejjem ġobli dejjem hemm min fih. Kukurella ieħor qed jalaħal in-nies il-kloss tiegħi għax jinġieli maqdartu, però dejjem kont nafsa fejn għandu jasal. Caicedo u Gallagher l-istess, ġebel, naħseb flimkien aħjar Caicedo u Gallagher milli Caicedo u Enzo, missambat li ġali għal-qoddim, ħanajt għal xiex. Palmer, eccellenti, għamel għu tajab ħafna l-bieraħ. Madueke kif dejjem ukoll dajret iktar motorita u iktar lob, u meta qed iktar il-lob dejjem qed jirranġa net product, skorja gowl u għamel assist, ma mbizzjax meta ġew waħdu mal-gowler ta' Hill Jackson. Mudrik naħseb raġġa ngħid l-iktar wieħed badut li kellna ma kienx ħażin, però fejn l-oħrajn jirrajtu għamel improvement u eħlem l-oħrajn minn hawn telgħu. Issa anke minnhom ġew waħdu mal-gowler m'għamlux. Stennejt aħjar. Imma mhux ħanoqgħod tingerger fuq għax ifhimni. Xorta il-parti tiegħu qed jagħmilha, ma mhux daqs oħrajn. Jackson logħba tajba ħafna, skura ġiex gows, l-ewwel wieħed all right tapin, u t-tieni wieħed finish tajjeb, tajba. Allora sena tiegħu 16 gowl għalkemm falla xi 1000 sitter, imma tqis għall-ewwel sena tiegħu 16 goals. Kif dejjem ngħid jagħmel jamur striker. Imbagħad daħlu naqa' players mill-injuries bħal Casadei insomma daħlu Madueke. Ir-return ta' Christopher Nkunku fl-aħħar. Da player joġobna ħafna jien, kieku żammejn ħfit jafedirna għal fuq fil-klassifika. Daħlu Radisasi wkoll Fatiħa Silva. Daħal Gusto wkoll, player li dis-sena kif dejjem qed jien wara Palmer għal Player of the Year. U daħal għal Frigi Chris Flock Palmer biex inserħu naqra x'issa ma l-issib ta' nagħlobha jibsa kontra in-Nottingham Forest away li rridu salvaw. Fuq il-players ma ħafna xi tgħid, kienet prestazzjoni kif qed tal-bliħ, naħseb l-aqwa waħda is-sena. Tieħu pjaċir tarhom, tibda tħossok fi żmien Abramovich, għax kon vera letteralment tara l-balluni dur tajjeb, nikrew il-chances, kulħadd jismarka ruħu mhux kulħadd wieqaf jibżerġ bil-ballun, hemm dik il-personalità dak il-karattru. Liverpool players m'hemm xi tgħid, man of the match naħseb Madueke ħaqqu, ma nafx minn ħadax kif qed jiena ma xitgħaż l-affarijiet, ma naħseb Madueke ħaqqu għall-improvement l-għamel. U anke Cucurella sa ċertu punt. Issa, Pochettino menna għatwik. Għax jiena noqgħod nanalizza l-logħba wara dejjem. Cucurella qiegħed jidħol f'nofs il-ground, jippuxxi tal qudiem Gallagher, Palmer imur ma' Madueke u jagħmlu overload fuq il-right hand side, fuq il-naħta l-lemin. Biex Palmer iġib il-ballun, jizmarka Madueke nafu li tajab ħafna fil-1v1, player dem jaqsu, allora inti qed toħloq panik hekk. Issa jiena li ngħid fuq il-coach, għax issa fuq il-coach, jiena mhux ħanoqgħod għax irbanna tliet logħbiet ngħid irridu jibqgħu jekk jiena għandi opinjoni tiegħi, jien dejjem qed li coach tajjeb, però mhux coach kbir. Jien meta xtaqnu dejjem qed li nagħmlu sentej bih biex jirranġana, però tal ċans ħafna Marzu u ma tax bedi ġobni xejn.
Issa, li nistaqsi kellu għalfej idum sa' April da biex ibiddel naqa sistema. Għaxu għal bed nara l-players kif huma u hekk. Vera, granted. Però di lob of ġimma tinsix ta'. Ġifieri lob of ġimma ma tistax tagħmlu tajjeb u le. Da mhux qed ngħidlek ġejt f'Ġunju Lulju u sawwissu hekk kulħadd gazda u dan, imma din April kellek għandhom sa' April. Għax dak il-punt jgħajjen. Irrelevanti joġobni xew le, sewa dik. Ġifieri nikkiena nara. U anka inti preċiż il-sistema għalli xumbat li back to basics is-sistema tiegħek li ħadmet 2017-18 ma kemm jiġu 6 snin 7 snin jew 8 snin whatever. Indek bat sistema fil-preċiż inkompli biha. Mhux weġġan kuku li tkollox ġillu il-winger kollu il-left back ġennet kol men. L-inġeris menux vera fuq dik it-tieru għax l-inġeris ma tix kollu taf l-inġeris kollha. Ġifieri kbira. Però li xdam daqshekk. U mbagħad fil-press conference jgħid għax jiena tagħti ċans. Ma nix tagħti ċans, dan xogħolok fin-nofs. Dak tidħol Ewropa League tkun sa ċertu punt laki għax ta' qabel jfallu. Għax qegħdin irridu pjaċir mill-Newcastle u mill-United. Il-lejla forsi l-Crystal Palace jelpu United u jagħmluna favur kbir. Ma rridu minn ħadd ieħor. Kieku inti kont coach biżżejjed u man management biżżejjed u in-game management tajjeb ma' Sheffield mal-Belli erbaħna u 4 punti iktar milli għandna u għedin is-sitt post u kun fidejna. Mhux irridu niddependu minn timijiet oħra. Ġifieri din nagħmlu dal-affarijiet. Issa tgħidu l-kelċieħ jekk jidħol palih iżommu għax it-tim li se joqgħod it-tim qed jagħmel palih sab sistema u jien nemmen never change a winning formula. Ġifieri kien nemmen bjajn. Però fjell l-Ingliżi better late than never, għax aħjar mill-li qatt, imma mhux għax irbaħ tliet logħbi f'daqqa waħda kulħadd sar ta' wara alla x'imbagħad di dejjaqni jiena. Ġifieri mhux ħanoqogħdu f'daqqa waħda sar l-aqwa coach u jiena ma rridx noqgħod nistama' li għandha raġun, però jien meta kont ngħid il-players tajbin ma kontx nitkellem minn wara skużi għax naħseb illi nara l-futbol biżżejjed li plejer nindunux tajb jew le. Jiena kont narhom li dawn il-plejers tajbin imma jridu dak il-coach biex jidaħħalhom naqra filosofija. U qed naraw biċċar daħħal logħbiet. Għandna xogħol jdaħħalna għamilna qatwik, tafal kulħadd f'postu, tafal laħna aktar. U għadin tajjeb, għandna l-plejers tajbin. Ġifieri come on. Issa, hemm ħafna din jgħidu għax mhux jilgħab Enzo allura mela, l-għonet ta' kollu bullshit, bir-rispett kollu. Jani min jitkellem hekk ma jafhimx. Sa mhux iżgħu jiena ġejna ta' però id-differenza li meta jilgħab Enzo u Caicedo jilgħab Gallagher qudiemhom u Palmer mal-linja. Issa Gallagher all right, mela l-ballun ma tantx bħalu vera għax ma jafx, jisa għandek motur ma jafx sekonda. Jisu għandu xi sitt pulmun. Ma jaqaf sekonda, bil-ballun mhux speċjali. Sawa? Issa. Allora meta inti qed tilgħab Tesla Gallagher, niżilli Gallagher flok Enzo, u tfajt il-Palmer qudiemu, li mbagħad jixxift jemma Madu Weke u jippuxxara Cucurella, li anke Cucurella aħjar b'saqaħ minn Gallagher. Għandek iktar kreattività. Jekk inti ħatilgħab il-Enzo flok Gallagher, forsi ħatitlek naqra saqaj legs, ġibi biex niftehmu ball winning attributes, imma ħażid plejer ieħor li b'saqaħ tajjeb ħafna li huwa Enzo. Imma mbagħad quddiem għandek il-Palmer u Madu Weke u hemm Cucurella jgħinu. Ġidik qatt ma rajni Enzo, Caicedo, Cucurella mill-left back imur inverti tidħol wara jew ġieli qudiemhom Palmer u Madu Weke. Ġidik biex essa ngħidu li Enzo problema, irridu narawha mingħajr Gallagher jidħol Enzo flok Gallagher. Ma rridu Enzo problema meta dal-niedem ma mel sitt xhur jilgħab hernia injury. Come on, ġifieri. Minna ħliela kollu ferħan, ħafna ferħan, għax fl-aħħar qed naraw naqa' sistema ta' futbol wara ma nafx kemm. U nittamaw li jagħmlu naqa' pjaċir il-Palace il-lejla kif qed. Hemm konfront dirett Newcastle United, forsi Newcastle kontra Manchester United, sorry, forsi jagħmluna favur. Mill-bqija il-logħba li jmiss Nottingham Forest away, is-sibt li ġej kif qed jibsa ħafna. Ma nimxu logħba b'logħba, ma narawx kbir imma jidher li heavy days are coming. Issa naraw minn hemmhekk. Jien minn għadjeda kollu, għad pjaċir li smajtuni.
Issa għaddu reklami u jitkellem Ġulli Grixti fuq il-logħba bejn Liverpool u Tottenham. Nsellmilkom u lejl tajjeb. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Lejla tajba, bibtijaj. Jena l-lum jgħat maħkom biex nitkellem fuq il-logħba ta' Liverpool kontra Tottenham li saret il-bieraħ. L-iskor finali spiċċa ta' 4-2 fuq il-Liverpool. U l-Liverpool wara forma dizastru ġabu 3 punti. Għala volja man nishtama biex neħdu l-lig, nixtieq li naqgħu l-istaġun f'nota pożittiva. Li ma nafx kemm ħad iġri anke jekk nirbħu daw 3 logħbiet għax ma speċi irmejna kollox u m'hemm xejn għax nistgħu nilagħbu. Ma tgħid tal-inqas l-era ta' Klopp tintemm b'rebħaw dik nista' ngħid. Biex għandi fuq l-erba' kummenti li għandi fuq il-logħba tal-bieraħ. L-atmosfera kienet tal-ġen rejta u dik il-Univer Walk Alone ta' qabel kull logħba kienet speċjali. Għala volja ma kontx jgħat fil-ground, rajta mid-dar, rajta li kienet speċjali. Il-Liverpool bdew il-logħba tajba ħafna, kellhom il-kontroll u soltu storja jkollna ħafna chances u soltu storja li nfallhom imma għall-inqas irnexxina skurja u erba' vera kellna late scare lejn l-aħħar għax ma speċi skurja u tnejn f'daqqa Tottenham kien fadal xi 15 minuta jew 20 minuta logħb. Imma kien riżultat li ħaqna nirpu ġifieri, anzi kellna nirpu biktar, imma 3 punti u tmexxija li jmiss. Salah skurja l-ewwel gowl tal-partita fejn wara Gakpo taħ ballun perfett u Salah il-header tant kien tajjeb illi meta prova jilqgħu Vicario ma setax iżommu barra u kien gowl li kien ħaqna naskurjaw. Ma speċi għax konna dominajna l-logħba mill-bidu sal-aħħar. Ta' dawk il-5-10 minuti fejn it-Tottenham skurjaw 2. Ovvjament il-moral ħajqumilhom imma on the whole kien ħaqna li nirpu l-bieraħ. U l-gol ta' Salah kien l-ewwel gol li skurja f'5 logħbiet, kien għaddej minn gol draw żejra. U issa jekk mhux ser żbaljat rajt li kiser rekord ieħor fejn huwa l-ewwel plejer minn Rooney illi ġab l-iskurja iktar minn 10 goals u iktar minn 10 assists fil-lig. U turi xi plejeru. Vera għadda minn forma ħażina dal-aħħar imma l-im plejer world class ma jgħiddix minnu dik. Parti mill-proċessu. Jkollok il-momenti tajbin, momenti inqas tajbin.
Kien hemm wara l-iskurin l-ewwel gol kien hemm żewġ penalty appeals fej l-ewwel wieħed difensur kien waqqa l-Gakpo u naqqas ċekjaw il-VAR li għalija bla sens għax fil-logħba li rajna tal-Bournemouth nhar is-Sibt biex taw ta' Havertz u ma tawx la Gakpo għalija pastazata. Ma nafx jiena, ma nafx inhu penalty l-lum il-ġurnata. Ġanke jagħmel kontatt jgħidu li soft li għalija tal-bieraħ penalty 100%. U l-FA u l-PGMOL jew xtaħbat anke wara li m'għandniex ċans għal-liga jippruvaw jaraw kif ħajkomplu jirovinawna. X'kieku mhux l-inkompetenza tagħhom l-ewwel konna għadna. Ma mhux qed ngħid li tlifna l-lig ħabba fihom, fil-verità tal-aħħar ftit ġimgħat tortana kien fidejna u rbejnieh, imma m'hemmx tagħmel. Ftit qabel ma referi saffar għal half time il-Liverpool ddoppjaw il-vantaġġ wara li Salah kellu x-xut tiegħu bil-qoħ minn Vicario, però Robertson kien jgħid fil-pożizzjoni tajba fil-ħin it-tajjeb biex jiddaħħal il-ballun fil-lasta bir-rebound. Bdejna t-tieni half, bdejna kif ħallejna l-ewwel half, speċi ndominaw it-Tottenham, nikkreaw chances, mintellaw l-attakki u hekk. U ftit wara il-half time Gakpo għamel ir-riżultat li ta' bxejn. Wara Elliot taħ ballun tal-ġen u ftit wara Elliot skurja l-aqwa gol tal-partita. Minn barra l-kaxxa top corner. Bellezza. Il-Liverpool deru kiet jiddominaw kienu ħajatu 5, 6, 7, forsi 8, però it-Tottenham wara li għalaw ir-raba gol kellhom perjodu tajjeb fil-logħba rispondew daqsxejn tajjeb fejn skurjaw back-to-back goals. U ngħidilkom il-verità wara skurjaw t-tieni wieħed għal volja hija ħaġa too good li tiġri li jiġu minn 4-0 u jdawruha. Is-sena l-oħra niftakar konna tlita b'xejn minn fuq kontra Tottenham fl-ewwel kwarta. But għamlu comeback għal 3-3. U mbagħad għall-inqas kien skurja ġota li jirrovina l-comeback tat-Tottenham. Biex nagħlaq kuntent bir-rebħa jiena, ovvjament dejjem kuntent nara t-tim tiegħi jirbaħ, però ħaġa nixtieq insaqsi fejn kienu daw il-wirjiet dal-aħħar ftit ġimgħat. Fis-sens tal-bieraħ kienet naħseb l-aħjar wirja li rajt minn qabel ma labna l-United fl-FA Cup. U l-logħba ta' qabel li kienet apparti Sparta Praha xejn. Kontra City home. Vera ma rbaħniex imma f'għajnihom. Kellna nerbħulhom kieku ma kienet ċar l-inkompetenza ta' Diaz quddiem il-lasta u tal-VAR li ma tax il-penalty ta' McAllister għax kien ħaqna nerbħu. Kif qed ukoll diżappuntat illi speċi illi kien fidejna kemm il-darba ormejnieh. Imma speċi li nsaqsi daw fejn kienu daw il-wirjiet dak iż-żmien. Imma insomma ħajna laq fuq nota pożittiva. Kien sabiħ nara Liverpool jirbħu, speċi Liverpool huwa t-tim tiegħi. U narahom jilagħbu tajjeb lejn l-aħħar ta' Klopp għal volja jafu li m'hemm xejn, there's nothing to play for. Għal-inqas jgħidu ejja ħanippruvaw nirbħu u nispiċċaw l-era ta' Klopp b'rebħa. Regardless ma kienx se tispiċċa kif xtaqnija, fis-sens xtaqna li kellna fuq il-league u forsi xi tat-soħra ma mhux kulħadd ħajkollu fairy tale ending. Il-video tal-lum kien daqsxejn qasir. Ħanara hawnhekk fuq il-kommenti tal-bieraħ. Ningrazzja l-sponsors tagħna, il-Catalan Game Breaker Spaces u The Barber Room. Nixtieq infakkarkom fuq il-YouTube channel tagħna l-Kamra Sportiva fejn dal-video li qed taraw bħalissa minn hawn ftit ieħor għandu joħroġ hemmhekk. Seguna l-programm li jmiss fejn għandna lil-Lorjana Brinkat tiltaqa' magħkom il-ġimgħa fis-6 ta' filgħaxija fejn ħataqsam magħkom l-iskeda tal-ġimgħa li ġejja.
X'ringrazzjakom bib u lejlet tajjeb.